Il-Kummissjoni Ewropea konfermat li l-Gvern Malti kiser il-proċeduri u r-regoli marbuta mal-mod kif jintużaw il-fondi Ewropej fil-każ ta' Triq il-Kosta. Il-Journal Times of Malta rrapporta kellim il-Kummissjoni Ewropea li qal li minħabba l-ksur ta' dawn il-proċeduri, il-Kummissjoni se taċċetta 11 miljun euro bħala korrezzjoni. Kienet il-Qorti Ewropea tal-Awdituri li s-sena li għaddiet innotat li kien hemm irregolaritajiet madwar il-mod kif sar il-proġett ta' Triq il-Kosta b'fondi mill-Unjoni Ewropea. Hi kienet qalet li f'dan il-proġett kien hemm eżempju ta' falliment serju. Mhux talli hekk talli minħabba dawn l-irregolaritajiet, il-Qorti Ewropea tal-Awdituri kienet irrakkomandat lill-Kummissjoni Ewropea biex ma tagħtix 11 miljun euro għal Triq il-Kosta. Wara r-rakkomandazzjonijiet tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri, il-Kummissjoni Ewropea studjat il-każ u konkludiet li fil-fatt kien hemm ksur tal-proċeduri mill-Gvern Malti. Il-fondi Ewropej jaqgħu taħt is-Segretarju Parlamentari Ian Borch. Din l-ewwel darba li l-Gvern Malti tebba r-reputazzjoni tiegħu li ma osservax il-proċeduri fuq fondi Ewropej minn mindu Malta saret membru tal-Unjoni Ewropea mill-2004 l-hawn. Intant, il-Gvern Malti issa għandu xahar ċans biex ikun jista' jagħti l-kummenti u l-veduti tiegħu wara din id-deċiżjoni mill-Kummissjoni Ewropea.